Merħba, nilqakom għal-programm ta' kull ġimgħa l-intrapriża. F'Malta l-intrapriżi żgħar li operaw fis-settur tal-artiġjanat u anki l-agrikoltura jaffaċċaw sfidi partikolari minħabba ċ-ċokon ta' pajjiżna u l-kompetizzjoni li tiġi minn barra. Għalihom l-importanza tal-kwalità u l-kreattività fil-prodotti tagħhom hija essenzjali biex dak li joffru lill-konsumatur Malti jew barrani ikun uniku u ta' esperjenza awtentika. Inizjattiva li twaffqet dal-aħħar snin kienet il-Merrill Rural Network, intrapriża soċjali, li tiġbor fiha numru ta' artiġjani, bdiewa u raħħala. L-iskop ewlieni huwa li joffru opportunità ta' introjtu alternattiv lil daw il-membri billi joffru esperjenza lokali awtentika, prodotti ta' kwalità kemm lit-turisti li jżuruna u anke lil Malti li għandhom għal-qalbhom l-ambjent rurali Malti. Se niltaqgħu ma' Christian Borg, wieħed mill-fundaturi flimkien ma' Martu Ġenet ta' din in-netwerk. Chris, Lino, veduta imprezzabbli ta' Binġemma. ekku. Li hija waħda naħseb mir-riżorsi tagħkom ukoll fl-operat tagħkom bħala intrapriża. Fil-network, għawek l-ewwel bdejna naħdmu, pratikament. U l-intrapriża tagħkom għandha biex ngħidlek impenn kawża soċjali u x'hekk. Tista' tispjegana x'inhi eżatt u kif bdiet l-inizjattiva tagħkom bħala intrapriża. Marbuta mas-soċjal ħafna. Bdejna qisu 14 san ilu, meta il-mara Ġanet ridet tagħmel xi ħaġa differenti bħajjitha u bix-xogħol. Jiena kont ġejt diġà minn background kont għadni nibda f'xi intrapriżi oħrajn. Kont anke għamilt kors mal-Malta Enterprise dak iż-żmien jissejjaħ Hiku kien proġett pilota. U ridna nagħmlu xi ħaġa differenti fis-settur tat-turiżmu. Il-mara dejjem background tal-agrikoltura u bej il-background ta' Ġanet fl-agrikoltura u l-background tiegħi iktar fuq it-turiżmu. Żewwiġna daw iż-żewġ affarijiet biex noħolqu dak iż-żmien konna nsejħulu ekoturiżmu, illum nsejħulu iktar turiżmu rurali, issa nispjegalek għalfejn. Imma bdejna nagħmlu eco-tours, jiġifieri konna kumpanija bħala excursion organizer li ridna nresqu il-turist dak iż-żmien iktar mill-Malti, llum anke l-Maltin lejn daw il-postijiet b'mod sostenibbli, gruppi żgħar ta' nies, eċċetera. U mbagħad is-sitwazzjoni evolviet fin-network li huwa. Spjega, il-network eżattament kif jaħdem, jiġifieri jiġbor nimmaġina stakeholders oħrajn li tiffurmaw in-network. In-network jiffurma għandna nies differenti li huma kemm raħħala, kemm artiġjana u anke bdiewa. Issa dawn għandna ċertu prinċipji u xogħolna huwa pratikament li nrawmu il-daw il-familji li xogħolhom ikun iktar mitfuħ fuq dak li suppost jagħmlu li huwa agrikoltura jew snajja, mhux turiżmu, imma t-turiżmu ikun parti essenzjali għalihom ukoll għal forsi introjtu daqsxejn aħjar għax il-bdiewa u raħħala u anke l-artiġjana għandhom bżonn is-support kollu li nistgħu ntuhom. Però it-turiżmu m'għandu qatt ikun għal daw in-nies, at least fl-opinjoni tagħna, is-servizz ewlieni. Allura aħna nżommu bilanċ bejn li huma jibqgħu fis-settur propja tagħhom li huma speċjalizzati fih. Huma speċjalizzati tagħhom pratikament. Dik hija sostenibilità x'inkella jekk imorru wisq lejn it-turiżmu. Qed ittihom ċans li salvagwardjaw anki il-professjoni tagħhom l-artiġjanat. Jħajru il-familjari tagħhom, it-tfal, jaraw li t-turisti qegħdin jogħġobhom dawn l-affarijiet u jkomplu għaddejjin bis-servizz tagħhom lejn it-turist, imma ovvjament hemm xi ħaġa dejjem authentic, hemm xi ħaġa li hija propja tagħhom. U allura kif sibtu l-social enterprise ħaj intrapriża soċjali tagħmel sens għalikom? Intrapriża soċjali aħna
tkun dik l-intrapriża li kif qed ngħidu il-benefiċċju ekonomiku jrid ikun hemmhekk għax inkella ma treġix. Però mhuwiex l-unika pilastru. Anzi, l-iskop ewlieni huwa l-ekoloġija, l-ambjent, jew kif anke aħna issa mxejna iktar lej il-komunità rurali. Il-network evolva dawn l-aħħar snin, speċjalment wara COVID, li l-network ma jorganizzax dawn l-esperjenzi. Ġifieri aħna għandna emerġenziji oħra li aħna parti minnha, però n-network innifsu xogħlu issa foka iktar biex l-organizzazzjoni ta' daw l-excursions, attivitajiet, esperjenzi tkun ġejja mingħand il-bdiewa u r-raħħala u l-artiġana, ġifieri il-membri. Ġifieri aħna xogħolna huwa li intuhom l-għodda kollha li hemm bżonn, idealment jibqgħu fin-network, imma jistgħu anke jekk ma jibqgħux fin-network jistgħu jibqgħu għaddejjin biex huma jkunu jistgħu joffru daw is-servizzi kemm lill-Maltin u kemm lit-turisti. Ġifieri l-funzjoni tagħkom imma bħala intrapriża li għandek inti Iva. Hija biex ngħidlek hija ta' support. Ta' support u koordinament ta' dawn l-attivitajiet u hemm digital marketing ukoll, ġifieri tidħlu f'dak it-tip ta' dal-aħħar ukoll qegħdin nesperjenzaw li nistgħu neħdu sehem anke f'ċertu investiment fejn jidħol digital marketing. Dik nistgħu nagħmluha iktar aħna mill-membri. Għandna ċertu membri laqqas smartphone ma għandhom, jiġifieri aħna rridu nkunu dik l-organizzazzjoni ħajdula hekk maħniex organizzazzjoni volontarja, però dik l-intrapriża li nresqu iktar nies li l-innovazzjoni diġitali, imma fejn naraw li max dawn huma affarijiet li jimxu bil-mod ħafna. Fejn naraw li ma jilħqux nagħmlu x-xogħol aħna għalihom. U jidhirli erbaħtu xi best practice. Iva, milux rappreżentajt il-network ġewwa l-Portugal fejn ġejna magħżula wara grant li konna magħżulin għalih. Jekk mhux se jiżbal kien hemm xi 11 il-kumpanija minn Malta li ħadna sehem. Din hija kienet investiment fuq id-digital iktar, fuq digital innovation, fuq strateġija diġitali tagħna l qudiem. U aħna ġejna magħżula bħala best practice tal-pajjiż, ma hemm best practices minn pajjiżi oħrajn u morna Porto biex nirċievu l-award u ngħidu daqsxejn waħda x'għamilna x'm'għamilniex. Interessanti, issa interessanti wkoll tqabbad kursità kbira naraw ukoll f'liema postijiet tieħdu il-turisti jew min jipparteċipaw fil-network tagħkom. Ħanieħdok fi ġnien taż-Żebbuġ li bdejna naħdmu ma' dil-familja li huma membri fin-network kważi sa mill-bidunet mill-2011 u dan huwa best practice ġo network. Jiġifieri kull min jidħol fin-network aħna qisna nikkalibraw ma' dan l-istandard. Iwa hemm standards ta' kollaborazzjoni ta' kif tippreżenta il-prodott, ta' kemm vera tibqa' ġenwin fis-settur, ġifieri hemm ħafna affarijiet wieħed jikkonsidra. Wasalna. Bella. Hello. Bella. Lino. Mela. Merħba, hawnhekk wasalna fil-ġnien taż-Żebbuġ li naħdmu f'dan il-post għal qisu l-aħħar 13 sena u issa nispjegalkom iktar x'ħajjiġri hawnhekk. Sewwa, dan il-post huwa ġnien taż-Żebbuġ li ilna naħdmu magħhom 13-14 sena kważi mill-bidu tal-Merrill. Il-post ma bdejniex naħdmu bit-turiżmu mill-ewwel, ġifieri il-ġnien taż-Żebbuġ xtrawh u jaħdmu fih Bella, Charlie u f'dak iż-żmien anke aħu Charlie Raymond u xtaqgħu jagħmlu bħalma għamlu ħafna nies post fuq il-siġar taż-Żebbuġ, però kif qed taraw hawn iktar affarijiet milli siġar taż-Żebbuġ għandna
Ir-rummin hawnhekk għandna jien m'għandi xejn bella. Bella u l-familja tagħha. Kif qed tara ġifieri huwa post sabiħ immens fejn dak li jkun jista' jiġi jgawdi wkoll ftit minn natura sabiħa li għandna ġewwa pajjiżna. U fil-fatt huwa wkoll post fejn jsir ċertu xogħol qed nara hawnhekk pereżempju dawn Ekku, kif għadna, aħna naħdmu ma' nies li xogħolhom huwa l-agrikoltura. Jew snajja, jiġifieri hawnhekk qed naraw. Dik hija l-esperjenza li min ħajjiġi jdur hawnhekk se jkun qed jesperjenza. Kif hemm aħjar, hemm element ta' talim, ċali moħħu kif jagħmel propagation ta' siġar. Pjanti u siġar. Kollox jorbot ma' xulxin. Il-network Merrill jibbaża ruħu fuq 3 pilastri. Għandna il-prodotti lokali, ġifieri kull ma il-membri jipproduċu, kemm jekk huwa xi ħaġa tal-agrikoltura, kemm jekk snajja, ġifieri aħna nippromovu dak li huma jipproduċu, dak huwa pilastru wieħed. L-edukazzjoni importanti ħafna u awareness, ġifieri kemm f'kontest ta' prodotti lokali mhux sempliċement imbijaw il-prodott imma hemm element li naraw kif nistgħu ikun aħjar. Value added. Value added. Fl-edukazzjoni tidħol ukoll għandna programm ta' internship kemm għan-nies u studenti lokali, però wisq iktar ikollna domanda minn studenti internazzjonali, fil-fatt bħalissa għandna 2 studenti minn Franza u jkunu qegħdin kemm jitgħallmu huma jgħalmu lilna wkoll għax jiġu b'esperjenzi minn barra daw ikunu. U jiġu studenti ta' setturi, studji vari, studji vari. Necessarjament agrikoltura. Fil-fatt bħalissa Chloe waħda qiegħda tispeċifika fuq agrikoltura u prodotti lokali u Asjan qiegħda tiffoka aktar fuq policy u għattejna fil-fatt fuq strateġija u jiġifieri mhux jgħinu biss fuq l-agrikoltura. L-agrikoltura hija vasta immens iktar milli naħsbu. Kulħadd jipparteċipa fl-agrikoltura, speċjalment fuq l-ewwel pilastru fl-ikel. It-tielet pilastru? It-tielet pilastru huwa kif qed naraw hawnhekk li n-nies li jistgħu jiġu jżuru daw il-postijiet allura qed nidħlu fl-element ta' turiżmu rurali. Turiżmu rurali huwa tip ta' turiżmu fejn wieħed jipparteċipa, fej wieħed ikollu esperjenza, tidħol ukoll is-sostenibilità, tidħol il-kuntatt mal-komunità rurali, jiġifieri mhux sempliċiment ejja dan huwa l-ikel imma x'qed tiekol minn fejn ġej l-ikel u l-min qiegħed tgħin sa ċertu punt barra li qed tieħu gost tipparteċipa f'din l-esperjenza. Ora tipikament, pereżempju jiena turist, ħaniġi hawnhekk. Li not turist, okej. Mela. X'ħan esperjenza matul il-ġurnata waqt li nkun ġejt hawnhekk. Il-membri kollha għandhom dak li huwa element li jkun speċifiku għalihom. Pereżempju hawnhekk semmejna li huwa ġnien tas-siġar taż-żebbuġ, mela it-tidwieq tal-żejt taż-żebbuġa, dak li extra virgin olive oil, huwa element fundamentali f'dal post. Għax huwa marbut propju mal-post, jiġifieri. Huwa marbut u max-xogħol tagħhom. Ma' dal-post huwa xi ħaġa uniku, huwa xi ħaġa li meta turist jew anke Malti iżur postijiet differenti madwar id-dinja jista' ma tiduq dak li huwa ta' hawnhekk. Però il-post huwa versatili ħafna, ġifieri jiġu membri oħrajn minn netwerk jesebixxu il-prodotti tagħhom, iduqu ġifieri ndewqu il-prodotti ta' membri oħrajn, jiġu artiġġana li waqt li n-nies ikunu qegħdin jieħdu l-esperjenza ma' dil-familja ikun hemm esperjenzi oħrajn, ikun hemm hands-on element, jagħmlu l-pastizzi, pereżempju maġolino u Nancy, mbagħad isajruhom u jieħdu gost hawnhekk. Jiġifieri hemm ħafna x'isir, il-netwerk evolva immens u baqalu fejn jevolvi. Tqabbadni abtid kbir biex. Għandek il-kafè sem pastizzjon.
dak il-ħobs li konna qegħdin tasfu fiż-żejt. Dak hawnhekk isir. Sewa, dak iva wieħed mill-fran li qiegħed fin-netwerk għan diversi ma' Malta għadna fortunati li hawn baqa' ftit ma' dan il-forn partikolari. Bdejna naħdmu wara li jagħlaq forn ieħor ġo raħal viċin. Ġifieri ilna naħdmu magħhom għal dawn l-aħħar 7 snin issa. Dik hija l-idea li l-klijenti ta' daw il-membri differenti jistgħu jmorru postijiet differenti u mbagħad jingħadu. Mbagħad jingħadu, iva, ejja daqsxejn. Mela ħa naraw ġewwa. Iva, iva. Lina hawnhekk wasalna il-workshop ġejna fuq ir-razzett ta' Joseph li hawnhekk qed jaħdem fuq il-ġbejniet, dawn huma l-ġbejniet tradizzjonali Maltin mill-ħalib tan-naċ, mhux ippastorizzat, u ilna naħdmu ma' Joseph u l-familja tiegħu għal dawn l-aħħar qisu 5 snin. Il-ġobon tagħhom li anke hawnhekk qed naraw il-chef Tony u doqna diġà dan il-tip ta' ġobon li kien differenti minn dan li qed naraw hawnhekk. Ma jfissirx li mhuwiex Malti, anzi huwa ġobon Malti wkoll dak li doqna imma b'mod iktar innovattiv. Dak kollox għallum iżda qabel nagħlqu nagħtu ħarsa lejn il-kalendarju. Saħħa u slim.